ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li l-impjiegi full-time f'pajjiżna żdiedu b'6% filwaqt li x-xogħol part-time bħala l-impjieg ewlieni żdied b'1.7%. Dan meta wieħed iqabbel Awwissu li għadda ma' Awwissu tal-2016. Iċ-ċifri provduti mill-Aġenzija Jobs Plus juru li f'perjodu ta' sena l-impjiegi full-time żdiedu b'aktar minn 11,000 impjieg. Fl-istess żmien il-persuni jirreġistraw għax-xogħol naqsu b'772 ruħ. Iż-żieda ta' impjiegi full-time kienet fil-biċċa l-kbira fis-settur privat. Fil-fatt iż-żieda fis-settur privat kienet ta' aktar minn 9,600 ħaddiem biex issa hawn aktar minn 148,000 ħaddiem b'impjieg full-time. Fost dawn kien hemm tkabbir ta' aktar minn 1,300 persuna illi daħlu jaħdmu fis-settur tal-arti, id-divertiment u r-rikreazzjoni. Iċ-ċifri juru wkoll żieda fil-persuni li jaħdmu għal rashom illi żdiedu b'774 persuna għal total ta' aktar minn 21,000. Min-naħa l-oħra żieda full-time fis-settur pubbliku kienet ta' 1,400 ħaddiem għal total ta' ftit anqas minn 46,000. Il-politika ta' ugwaljanza permezz ta' inċentivi fiskali komplet tħalli l-frott tagħha hekk kif il-ħaddiema irġiel żdiedu bi ftit anqas minn 5% filwaqt li n-nisa żdiedu bi ftit aktar minn 8%. Fl-istess perjodu l-impjiegi part-time żdiedu b'5%. It-total ta' persuni b'xogħol part-time bħala l-impjieg ewlieni tagħhom tela kważi 37,600 persuna. Filwaqt li dawk full-time u part-time ukoll telgħu b'10% għal 26,400. Dawn id-dettalji juru kif fi żmien sena il-provvista ta' ħaddiema, jiġifieri dawk b'xogħol full-time u dawk jirreġistraw żdiedet b'5.5% u kważi laħaq il-196,500 ħaddiem.